Fil-qorti għal minorenni Fawdex kompla jinstema l-każ kontra tifel ta' 14-il sena li qed ikun akkużat bil-qtil involontarju ta' sieħ waqt li kienu qed jgħumu fix-Xatt l-Aħmar Għawdex. Tul is-smigħ spikkaw id-dikjarazzjonijiethom il-vittma u l-maġistrat. L-om qalet li lil dan it-tfajjel ma tridx twaħħlu ħabs imma trid li ssir ġustizzja biex tfal oħra ma jgħaddux mill-istess ħaġa. Emozzjonata tkellmet kif tixtieq tbus lil-bina u ma tistax. It-tifel ta' 14-il sena li ikun akkużat bil-qtil qabeż fuq sieħbu mill-logħli meta kienu qed jgħumu f'Settembru li għadda. Bit-tifel ieħor ta' 14-il sena wkoll miet fit-12 ta' Settembru. Fil-qorti nstema' wkoll kif kien l-akkużat stess li taħ l-ewwel għajnuna. Intant il-maġistrat ġew mifsud għal l-akkużat biex jibda jieħu ħajtu lura mill-ġdid. Appellalu biex jinsa l-affarijiet legali u jekk għandu bżonn għajnuna jitkellem mal-psikjatra. Il-maġistrat qallu li jifhem li l-qorti trid tgħinu jkun ċittadin tajjeb. Moħħok hemm ippjana ħajtek għajt talba l-ħabib tiegħek tagħmilx ħmerijiet għax ma rridx li ssir traċedja oħra. Kien ikkwotat jgħid il-maġistrat li appella lit-tifel biex jattendi wkoll l-iskola u biex iwedu li se jkompli jistudja. Il-każ ikompli fil-jiem li ġejjin.